José Luis Sanchez Del Rio, il-Marti tal-Messiku. José Luis Sanchez Del Rio kien tifel Messikan li sa min ta' żgħira kien iwettaq appostolat fost sħabu billi kien jgħallimhom jitolbu u joħodhom l-Knisja jagħmlu l-vista li Ġesu sakramentat. Ta' 13 sena huwa żar il-qabar ta' Anacleto González Flores, illum beatu, żagħżugħ maqtula l-istqarrija tiegħu ta' fidi. U José talbu jagħtih l-istess kuraġġ tiegħu biex ikun xhud ta' Ġesu sal-mewt. Meta faqet il-gwerra Kristera fl-1926 li fiha l-Kattoliċi għamu kontra l-gvern immexxi minn Mażuni li ħonoq il-libertà reliġjuża fil-pajjiż, ħutu naqdu mal-forzi ribelli, iżda lil José ommu ma ħallitux imur magħhom. Lanqas il-ġeneral Prudencio Mendoza ma ħallih. It-tifel insista li rrid jingħata l-opportunità li jagħti ħajtu għal Ġesu. Il-ġeneral fl-aħħar ċeda u ħalla lil José iġod il-bandiera ta' truppi. Il-Kristeros laqmuh Tarċisju, għażagħżugħ qaddis tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, maqtul għax iddefenda l-Ewkaristija. Waqt ġlied qalil nhar 25 ta' Jannar 1928, iż-żiemel ta' Mendoza intlaqat minn tiri tal-għadu nqatel. José ta' żiemel tiegħu lill-ġeneral biex il-ġlieda tkun tista' tkompli, għax il-ħajja tiegħek hija aktar utli minn tiegħi. Imbagħad mar ifittex kien u baqa' jipproteġi lill-ġeneral billi baqa' jispara sakemm spiċċalu l-munizzjon. It-truppi tal-gvern qabdu liż-żagħżugħ u żammuh priġunier fis-sagristija tal-Knisja tal-Post li kienu bidlu fi stalla tat-tiġiġ u ħabs fl-istess ħin. Żewġ ħbieb ta' José kienu xhieda tal-qtil tiegħu. It-truppi tal-gvern ordnawlu jiġħad il-fidi tiegħu fi Kristu jew inkella joqtluh u rrifjuta li jaċċetta l-apostasija. Biex iġeluh iċedi, ġeluh jara qtil ta' Kristero ieħor li kellhom fil-kustodja tagħhom. Iżda José għamel il-qalb li żagħżugħ Lażaro u qallu li dalwaqt iltaqgħu fil-ġenna. Fil-ħabs José kien jitlob ir-rużarju kuljum u kiteb ittra emozzjonanti lill-ommu li fiha qalla li hu kuntent li sejjer Alla. Għażiża ommi, illum qabduni priġunier waqt kumbattiment. Qed naħseb fil-mument li semmut, iżda dan mhuwiex importanti mama. Trid tissottometti ruħek għar-rieda t'Alla. Qiegħed immut kuntenta xi qiegħed immut ma' ġenb is-Sinjur tagħna. Tinkwetax għall-mewti, minflok għajt il-ħuti segwu l-eżempju ta' ħuhom iż-żgħir u tkun qed tagħmel ir-rieda t'Alla tagħna. Għamil il-qalb u jibgħat il-benedizzjoni tiegħek u ta' missieri. Sellili għal kulħadd tal-aħħar darba u jkollkom qalb binkom li jħobbkom it-tnejn li intom u li xtaq jarakom qabel imut. Missuru prova jiġbor il-flus biex jifdil il-libnu, iżda José konvinċih ma jħallas ebda riskatt. Waqt is-soldati kienu jsawtuh bl-ħnina u kien jitlob vuċi għolja u jkanta biex iċedi weduh li jagħtuh ħafna flus, karriera fl-armata u saħansitra li jsifruh l-Amerika. Iżda hu ma aċċetta l-ebda offerta u għal kull waħda kien jgħajjad Viva Cristo Re, Viva l-Madonna ta' Guadalupe, Situ Madalena innexxiela tqarbnu ftit qabel qatluh. Meta s-soldati raw li ma setgħu jagħmlu xejn kontra José, nhar l-10 ta' Frar 1928 għatawlu l-qiegħ ta' saqajh u ġeluh jimxi madwar il-belt saċ-ċimiterju. Bdew ituħ ta' sikkina sakemm ġismu sar ġerħa waħda. Beka u karabru ġieħ, iżda ma ċedix. Kultant kienu jiqfu jgħidulu jekk tajjat mewt li Kristu Re inħalluk tgħix. Iżda José kien aktar jgħajjat ma jinsen ċedi qatt Viva Cristo Rei. Meta waslu fil-post tal-eżekuzzjoni, taw ħafna daqqiet bil-bajjunetti tagħhom. Il-kmandant tant kien inkurlat li ħareġ il-pistola tiegħu u spara lil José. Ftit qabel miet, iż-żagħżugħ pinġa salib mal-art b'demmu u bisu. Il-fdalijiet ta' José Luis Sanchez Del Rio jinsabu fil-Knisja tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu f'Sahuayo fil-Messiku. Il-Papa Benedittu XVI iddikjarah qaddis fl-20 ta' Novembru 2005.